xari u l-lellux isni tarbija jirġa mil-ġur wahdi nesplora ġmill-ambjent u jiena dejjem insomma ment niġri qalbi xari u l-lellux għaxem ma ssibx werer bejn il-ġnus naħrab fid-dinja tan-natura ma nkunx irrid li niġi lura l-lux tajt għal-darba tnejn iva lek kien kollu ta' xejn malar kemm biex dawn ix-xoftejn u id-dmugħ xarrab dawn l-għajnejn l-lux tajt għal-darba tnejn tħobbni ma tħobbnix għalfejn iva lek kien kollu ta' xejn l-lux tajt għal-darba tnejn jiġri qalbi xari u l-lux nintilef dinja tal-bebbux bħalu nisken ġewwa oxorti għalija dik daqs l-aqwa forti niġri qalbi xari u l-lux għax hemm ħadd kif veru ma kun xi fjura bdiet titbil li tista' tgħid qatt ma sabet xkien l-lux tajt